الخليج. Ex ta' mara u kompetejt bħala mara, m'hemmx dubju dwar dan. Jeżistu l-edewwa tas-suċċess. U dan ikompli jagħmel aktar speċjali s-suċċess tiegħi. Il-klim tal-atleta Olimpika Iman Khalifa wara li rnexxiela tirbaħ il-medalja tad-deheb fil-boxing wara ġimgħat ta' waħda mill-akbar kontroversi bosta mistoqsijiet minn avversarji u spettaturi li bdew jiddibutaw is-sess tagħha. TVM News tkellem ma' Dr. Clara Zoppard-Lane li qalet l-ammont ta' miżinformazzjoni f'sitwazzjonijiet delikati bħal dawn jagħmlu ħafna ħsara. 1.7% mit-trabi jitwildu intersex u li hija statistika ta' WHO. Iġifieri qed ngħidu kważi 2%. Iġifieri tanti xi ħaġa li hemm stigma fuqha u li hija tabu li ħadd ma jitkellem fuq xejn u ħadd ma jgħid fuq din is-sitwazzjoni. Intersex hija parti minn natura, hija variation fejn hemm sexual characteristics li huma variant minn dak li huwa tipiku maskili u tipiku femminil. Biċċiet minnhom huma visual tista' tarahom, biċċiet minnhom huma interni, allura ma jkunux jidhru jekk nikkumparaw ma' qawwiem li għala ftit kontroversja għaxu ta' statura kbira Michael Phelps li ħaddieħor li m'għandux statura tiegħu kien żvantaġġat ħdejh, imma hu in-natura ħalqitu hekk mhux qed jiċċitja, mhux qed jagħmel xejn li mhux suppost u l-istess din l-atleta li l-IOC l-International Olympic Committee iddeċidiet rat l-affarijiet u qalet din bis-saħħa tagħha bil-ġisem naturali tagħha qed tagħti dak il-kontribut fl-isport, mhux għax qed tieħu xi sustanzi jew qed tagħmel xi ħaġa li mhux suppost. Dr. Zoppard-Lane qalet li minkejja li matul is-snin fl-isport kien hemm kultura ta' irġiel kontra nisa, dawn l-Olimpjadi rnexxielhom jirrispettaw id-diversità. Tajt li għadda żmien fejn tfal li jitwildu intersex jiġu operati mingħajr il-kunsens tagħhom stess. Pajjiżi bħal Malta u anke l-Awstralja iddaħlu liġijiet fejn ma jistgħux isiru surgeries fuq daw it-tip ta' tfal. Mbagħad il-persuna meta jkollha l-età tagħha meta tkun maġġorenni tiddeċiedi xi tagħmel jew ma tix tagħmel. Issa li qed ikun hemm nies intersex li daħlu fis-sistema tal-isport u li qed jikkompetu fil-kategoriji male u female, hemm din il-ħafna wow factor. Il-boxer Alġeriża saret l-ewwel mara tal-pajjiż li qatt rebħet medalja tad-deheb fil-logħb tal-boxing. Wara rebħa, Khalifa żammet il-medalja tad-deheb tagħha u qalet li dan kien il-qofol ta' 8 snin ta' ħidma.